Għal 5 snin li ġejjin, il-Parlament se jkun iffurmat minn 79 membru parlamentari, 42 fisem il-Partit Laburista u 37 fisem il-Partit Nazzjonalista. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Parlament is-sibt filgħodu tibda bil-quddiesa tal-Ispirtu Santu ikkonċelebrata mill-Monsinjur Joseph Gallia Kurmis of Awżiljarju ta' Malta fil-Konkatedral ta' San Ġwan fid-9 ta' filgħodu. Għaliha jattendu l-membri parlamentari kollha li se jservu f'din il-leġislatura. Wara li tintemm il-quddiesa d-deputati jimxu lejn il-bini tal-Parlament fid-daħla tal-Belt biex għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu tibda l-ewwel seduta fil-Kamra tad-Deputati wara li tinqara l-proklama u r-riżultati tal-elezzjoni ġenerali mill-iskrivan tal-Kamra Eleanor Sherry, is-seduta tkompli bl-elezzjoni tal-Speaker tal-Kamra tad-Deputati. Għal din il-kariga l-Prim Ministru Robert Abela ippropona lil Carmelo Abela li fl-aħħar jimħabbar li kien ċeda siġġu tiegħu fuq it-tielet distret biex ikun jista' jokkupa din il-kariga istituzzjonali. L-elezzjoni tiegħu fil-Parlament teħtieġ maġġoranza sempliċi. Issegwi l-elezzjoni u l-ħatra tad-Deputat Speaker. Għal din il-kariga l-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg innomina lid-Deputat Nazzjonalista Bernard Grech. Is-seduta tkompli bloti tal-ġurament tal-ħatra lil membri parlamentari. L-ewwel jieħu l-ġurament tal-ħatra il-Prim Ministru Robert Abela, segwit mill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg, il-Ministri u Segretarji parlamentari u skont l-ordni alfabetika għal kumplament tal-membri parlamentari. Is-seduta tkompli billi l-Prim Ministru Robert Abela jinforma lill-Kamra li l-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono se tkun qed tagħti r-raġunijiet tal-għatlaq għall-Parlament. Il-President tindirizza lill-Kamra b'diskors li fih telenka l-ħidma tal-Gvern għal 5 snin li ġejjin. Is-seduta inawgurali tal-Parlament tintemm b'numru ta' mozzjonijiet li se jitresqu biex jemendaw l-standing orders.